Anna, ucciò da colle l'umana, tra il Mike ora. Right, Mike? Right, Ruben. All right, Mushazi. Unia, o col, mana, zi da l'um. O miriam o col. Sallim lek. Sallim lek. Mela. Minni ġdik da jena x-segwejtek u koll d-dartaj l-ohra. Għarrejt, għarrejt, għarrejt. Illum għet nider imma. Ok. Xaħat għet jgħaddi għandux informazzjoni fuq tal-ħnina, fuq tal-axħal darba. Christian, uxek? Istati xell-odio, Christian? Christian, tismana? Għandu xi problemi tekniċi biex jaqbad magħna nara naqgħod. Il-fuq minn ta' ħnina kien hemm xi tokis? Eżgur, kien hemm wieħed fil-kantuniera ber id-deb. Eħe. Fejn hemm il-kebab. Dak kien sinema. Għax rajt it-trattanti bil-kartelluni fuq. Ejja, u anke fejn kien hemm Montebello tat-tajers fejn kien inħaraq. Mela t-nejn kien hemm. Dak kien sinema. Kienu jużawhom l-Ingliżi. Kien jitwahom bir-żabbuġa. U jien niftakar meta taqsam it-triq kien hemm is-sala tat-tieġ. Hemmhekk kien insejru il-blokka li hemm appartamenti fejn hemm ta' trophies. Man-naħa ta' ħalaxa jiġifieri. Le, faċċata tal-ħnina. Kien hemm sala tat-tieġ. Tismani Ruben. Hello Christian, qed tismana? Ejja, ejja. Mela, kellek tgħidilna xi ħaġa fuq tal-ħnina. Ejja, l-aħħar skont ommi tiftakara hekk jiġifieri l-mit. Karwana. Ejja. Ommi tiftakara l-misna imma mhix bil-pen. Mbagħad infetħet it-triq u ġifieri naħewwa. Tiftakar meta tnekkiet ommok it-triq hawn il-mitħna. Isu l-70. Il-bidu ta' snin 70, eh? Ija. U l-aħħar familja li kienet toqgħod hemm aksisa fija. Imlaqmin ta' ħaxixa. Alright, alright, informazzjoni ġdida. Grazzi li qsam dell-informazzjoni magħna. Alla, illum ħammorru sal-parroċċa l-qadima qisha Tindirgor. Għenna sammakom ir-ritratt. Ruben, peri. Donna, anke non san kellek. Għaw xaħat tirit jgħaj xaħġa? Għalla, għek jistaw nitfaw il-mikrofon tal-issa, mbatt, għetan xku diskussjoni nkunu nistaw nitkelmu. Mela, dan huwa ritratt antik tal-Knisja ta' San Girgor, il-Knisja hija antika ħafna wkoll. Ir-ritratt huwa mill-kollezzjoni tal-Fototeka ta' Heritage Malta. Kif nista' naraw il-Knisja l-bankijiet, il-mem il-bankijiet fejn joqgħdu l-kub tiegħhom. U l-Knisja wkoll għadha mbajda, jiġifieri għadu ma tnaddafx il-ġebel, jkollha tibjid kif naraw anke t-soplatura mal-art, il-baxx, u t-soplatura kienet tinżabaħ kulur skur. Jiġifieri kienet xi ħaġa ħabba l-indafa u anke ħabba l-lum titan kienu jiżbgħu mod skur. Interessanti affarijiet li nbidlu minn dak iż-żmien sal-ġurnata tal-lum, jiġifieri għalkemm knisja f'Maluqa ngħidu hekk fuq ġewwa sar xi tibdil ukoll. L-ewwel nett
fuq il-ġem u n-naħa ta' xellu et nurikomaw et naraw il-nicċa. Allow et taħzbu li huwa konfessjonarju. Realtà hija nicċa u ġo fija jidher li hemm l-istatwa għal-vara tal-Madonna ta' Dottrina. Ġodin taħla, ġodin l-arkata, kien hemm l-nicċa tal-Madonna ta' Dottrina. Tajjeb li ngħidu wkoll li din l-arkata li hija sikolo Normanna, ġifieri mullura l-perjodu medjovali tal-Knisja, kienet id-daħla prinċipali ta' kappella, kappella privata li kien hemm għall-ġem tal-Knisja, il-kappella ta' San Ġagdu. U ti kienu jieħdu ħsieb għall-familja Testaferrata Bonici. Il-kappella kienet twaqqat fil-1830 dak il-perjodu. Iżmien il-movement tan-Nazzareni, meta l-istess movement kien għamel serje ta' dniefel batresis mal-ġem tal-Knisja. Dawk id-dniefel neogotiċi li naraw fuq barra. Għaliex kien hemm problemi strutturali fil-kursija prinċipali tal-Knisja. Li qed taraw ukoll li m'għadhomx hemm illum hemm waħdin huwa il-Via Sagra serje ta' pitturi ħa ngħidu hekk jingħad li kienu ta' Francesco Zara li dawn inqalgħu minn flokhom saret Via Sagra Moderna. Sfortunatament il-kundizzjoni tagħhom dawn il-kwadri għalkemm qed imberkwajn ġo sagristija mhix waħda pjaċevoli. Hemm bżonn li wieħed iħarishom jew jiġu restawrati. Jekk tistgħu titfu' naqra l-mikrofon aħjar kun nistgħu nittemu ta'. Issa l-artal prinċipali qed naraw da' żewġ statwi mal-ġemm. Illum huma miżbuħin bojot. Però hawnhekk fil-ritratt naraw li għandhom il-polikramija, jiġifieri kienu miżbuħin bil-kulur. Hija ħasra li dawn inżabaw bojot għaliex iż-żebba oriġinali li kellhom aktar x'intilfet. Wieħed irid jagħmel studju jagħmel jieħu samples se ngħidu hekk biex naraw jekk iż-żebba żiex teżisti taka. Santa Katarina żdiet l-arrota, ġifieri da fuq in-naħa tax-xellu kanna l-Santa Katarina u n-naħa tal-lemin Santa Eufemia. Hemm qablu waħda ritratt tal-artal tal-lum li narawhom nara. Dan huwa l-artal ma tantx huwa ffukat, però qed naraw l-istatwi llum l-istess statwi miżbuħin bojot. Santa Katarina żditilha r-rota. Xi ħadd qalli li kien żieda jew kien tal-apriġ żieddu ġewwa bela għaliex jiena qed li ma tidrix li hija Santa Katarina x'għandix ir-rota. Għandu television biex hawn jew xi ħaġa. Ħan imjutjakom waħda taħalli ma jkollniex. Qed niftehmu aħjar hekk? Tajjeb. Hekk hija. Mela, l-artal prinċipali u dawn l-istatwi hemm storja fuqhom. Jeħtieġ li ssir aktar riċerka dwarhom, però minn studji li saru waqt li qed jiġi restawrat il-kappella tal-lingwa taljana fil-Konkatedral ta' San Juan me restauraturi taljani Sante Guido u Giuseppe Mantella sabu tracċi ta' kulur illi jikkorrispondi ma' tracċi ta' kulur li għaw fuq dal-artal. Jekk wieħed imur jiflisew l-artal id-dekorazzjoni tiegħu, il-prospettiva, hemm kulur ċelest partikolari. U waqt li kienu qed jagħmlu restawr tal-kappella tal-lingwa taljana fil-Konkatedral ta' San Juan, sabu l-istess kulur. Jekk wieħed nara waħda l-kappella tal-lingwa taljana kif hija llum,
din hija l-kappella kif ġiet restawrata. L-art tal-prinċipali. Sintendi huwa dedikat il Santa Katarina wkoll tal-Ixandra. U fil-ġnub tiegħu qed naraw żewġ statwi tal-Irħam. Li wkoll huma Santa Eufemia u Santa Katarina. Jekk taraw l-ikonografija tagħhom huma tista' tgħid l-istess għal-mem l-artal taż-żejtun tal-Knisja Parrokja tal-Knisja Parrokja l-qadima. Di Santa Eufemia u Santa Katarina. Mela, jidher li daw iż-żewġ statwi kienu fuq l-artal tal-lingwa Taljana fil-Konkatedral ta' San Ġwan. U meta dak rimodellat fil-nofs is-seklu 18, l-art tal-antik flimkien ma' daw l-istatwi ġew mogħtija b'donazzjoni l-Knisja Parrokjali ta' Santa Katarina taż-Żejtun. Tina l-Knisja kellha rabta mal-lingwa Taljana għaliex jingħad li kull nhar ta' tnejn il-kavalliri Taljani kienu jiġu jagħmlu bissa u jagħmlu adorazzjoni fil-Knisja taż-Żejtun. Allura kien hemm din rabta u dawn meta neħħew l-artal mil-Knisja ta' San Ġwan, mill-Katedral ta' San Ġwan, jidher li dan qiegħed hawnhekk. Issa daw il-pilastri tal-ġemm jiffurmaw parti mill-istruttura oriġinali tal-Knisja. Jekk wieħed jidħol fis-sagristija, wara l-artal insibu troll ngħija jew ngħidu hekk per il-volt illi s-saqaf tiegħu huwa kofert, jiġifier għandek panawijiet kaxxa ħdej oħra imsaqaf. L-istess bħalmem l-entrata tal-Berġa tal-Italja il-Belt Valletta. Allora jidher li l-art li kien hemm tneħħa da ma setax joqgħod fid-daħla li kien hemm u blokka l-ħnejja fid-daħla li kien hemm. U daw il-pilastri l-oriġinali baqgħu hemm u daġi integrat fil-post. Imjuti ja waħda. Alright. Alright. Iva, iva. Ħana laqlek waħda s-sound imma. Ħana laqlek waħda l-mikrofon. Vince, inta ta' Olivia, Vince. Iva. Olivia, u inti għax għedna għabildik. No switch. Sorry. Bella. Enkomplu la. Ok. Dan huwa l-urċeles mejtilkom iktar qabel. L-artal jeħtieġ restawr, jiġifieri hemm bżonn ta' tindif fih, u nittraċċaw ħa ngħidu hekk nerġgħu l-kuluri oriġinali tiegħu u anke d-dekorazzjoni, pereżempju daw il-panawijiet fihom dekorazzjoni li aktar x'kienu ndurati bid-deb, anke da fejn jidher mastart jew kannella di kienet dekorazzjoni bid-deb. Anka l-kwadru huwa wieħed interessanti tal-artal. Huwa kwadru rinaxximentali għall-aħħar, ġifier hekk taraw anka l-ispont tiegħu u l-ilbies imur lura l-perjodu tal-bidu jew nofs is-seklu 17. Mela, ħanurikom issa ritratti ieħor mill-ġemm. Illi wkoll huwa parti mill-kollezzjoni tal-Fototeka ta' Heritage Malta. Issa qed naraw angolu differenti tal-Knisja. Nipprova nara nkabbar xi ftit ieħor. Dan ir-ritratt huwa meħud minn fejn l-artal ta' San Girgor, fejn l-artal tas-Sagrament. Naraw l-istatwi bil-ġemm
dawk il-figuri ta' Santa Eufemia li għadhom bil-kulur. Interessanti l-istatwa ta' Santa Katarina tal-ġebel li għaw faċċata. Araftuha? Dik hija l-istatwa ta' Santa Katarina tal-ġebel li hemm fiċ-ċimiterju ta' Santa Katarina faċċata tal-Knisja ta' San Gergor. Jiena tilli dawn din hija xogħol it-tifel ta' Xandru Farrugia, Gianni Farrugia, u kienet inħadmet l-intenzjoni li ssir flimkien ma' dik ta' Santur Rocco, li wkoll qiegħda fiċ-ċimiterju ta' Santur Rocco, fuq it-tsuntir ta' Knisja. Però l-proporzjon tagħhom kienu żgħar u ma ntoġbux u nħadmu dawk li hemm illum minn flokhom. Sfortunatament ma napux minn ħadimhom dawk li hemm illum fuq it-tsuntir. U dina flimkien ma ta' Santur Rocco tqiegħdu fiċ-ċimiterju. Interessanti wkoll dal-pulptu li hawn. Da jidilli kien fil-mużew tal-parroċċa, ma nafx għadux hemm. Kien qed hemm. U dal-konfessjonarju li sfortunatament intilef ukoll madux jeżisti għaliex il-konfessjonarju lider. Dan tneħħa wkoll għaliex kien issewwa sal kollox u kien ma setax jiġi restawrat bis-sum sal ikellu. Aktarx dal-konfessjonarju l-istess wieħed li qed naraw f'dar ritratt. Għalkemm hawnhekk għandu l-pedata u meta kien hawnhekk dar ritratt ħadtu xi snin ilu jidilli xi 10 snin ilu. Jekk mhux iktar. Daw kienu żewġ it-tratti li xtaqna samwakom illum. Mela, għanifku diskussjoni. X'taħsbu? Għandkom xi kummenti? Nistgħu tibqgħu l-mic. Kombinazzjoni l-isem John Gianni Farrugia. Kombinazzjoni l-iktar tumb xajdulu abar għadim li jem f'San Gergor jemmek mal-ġemp tiegħu l-owner kien Gianni Farrugia tal-faham u kien qiegħed dak tal-faħ ta' Farrugia u tama ġembu ta' Elluk tal-Ixkawx. Daw kienu l-ewwel żewġ obra li saru fiċ-ċimiterju temmek ta' San Gergorio. Għalli ma' wieħed ta' Santa Katarina u Santur Rocco. Le l-qadim Santur Rocco, wux. Santur Rocco. L-qadim tal-ġem. Tal-ġem. Mux faċċata tal-ġem, tal-ġem. Dak huwa l-qdem ċimiterju fil-fatt. L-qdem ċimiterju u l-qdem qabar qiegħed eżatt iż-żewġ obra u hija minnhom fi ħanġlu. Dak kien ta' Gianni Farrugia tal-faħam. U warajh eżatt hemm kombinazzjoni ta' Maggie Moran. Fej l-istatwa mela ta' Santur Rocco naħseb le? Qegħdin. Qed nipprova nimmaġina hija Londra qiegħed jiġifieri ftit. Imma tkun hemmhekk u tittawal ta' Rom qegħdin tnejn eżatt fiċ-ċentru, fiċ-ċentru tal-erja ta' ċimiterju, u għed minnhom huwa hemm manġlu. Mela li ma semmejx id-data ta' dawn ir-ritratti. M'għandix informazzjoni dwar id-data, però mill-indikazzjonijiet li hemm l-ewwel nett iż-żebbada mhux hemm qaxra, ġifieri t-tibbit mhux hemm qaxxar. U nafu li t-tibbit kien qaxxar fis-snin 60. M'hemmx lanqas dawl, ġifieri m'hemmx sinjali ta' xi konduit jew xi dwal, xi lampi, eċetera. Jidher li kull m'hemm huma x-xemat quddiem il-Via Sagra. Naħseb anke ritratt ieħor huwa qedem fil-fatt minn dak. Dan ritratt partikolari naħseb huwa fil-fatt teqdem. In-negattiva hija fuq il-ħġieġ ta' tnejn li huma. Tindu taw in-negattiva. U fil-fatt li ieħor jidher ċari li huwa qedem.
jina naħseb il-ritratti jimorru qabel is-snin 30. Għandi feeling li huma daqshekk antiki. Ma ninsewx ukoll li fil-gwerra il-Knisja ta' San Gregor kienet anke użata bħala sptar u anke waqt l-inblokk tal-Franċiżi. Waqt l-inblokk tal-Franċiżi jissemma mod partikolari il-gross li kien tabib dak iż-żmien illi kien idewwi u jgħin il-midruba fil-Knisja li jiġi naħseb il-Buznannu, jekk mhux Buznannu tal-ex-President Gomes u Bonnici. Bonnici. Monsieur l-gross kien jgħidu l Carmelo. Kien Clement Mifsud Bonnici. Let's go. Mela, għaw xaħad xie mistoqsijiet, għaw xie kommenti oħra? Ruben. Iva, Samuel. L-issat għata ta' Santa Katarina, dik li jem fi ċimiterju l-lum. Li jem fi ċimiterju l-lum, iva. Iġifiri, dik dik għamlet zmin emmek fil-Knisja, iġifiri. Ekkider, kienet fil-Knisja. Ridina qabel, maġir ranġat, jew mkabbar għan iddu għat ċimiterju ta' Santa Katarina. Jena, jena għafimni, ċimiterju iġifiri tkabbar fil-zmin dun kan Farrugia. Imma l-istatwa diġa, meta tkabbar fi żmien Dunkan. Ja, kena ġa hemm. Użgur, ta' Santa Katarina, jindejjem hemm l-istatwa. Jiena li ma niftakarix hemmhekk dik l-istatwa, ġifieri. Ma niftakarix fil-Knisja, hemmhekk kien hemm minn għalija kien hemm l-istatwa ta' San Mikil lilhom qiegħda l-Mużew Parrokjali. Hemmhekk kien hemm l-istatwa ta' San Mikil jew San Mikil, San Giuseppe naħal oħra kien. San Giuseppe naħal oħra. Il-fatt hawn ma jidrux fil-Knisja ġifi fir-ritratti u ma tidher hija l-istatwa. Dawk Ruben, l-istatwa ta' San Giuseppe għamlet żmien ukoll. U hemm ħdejjel bi prinċipali tal-Knisja kif tidħol mal-ġemp. Fuq wara, hawn. Kienu fin-niċeċ. San Giuseppe u ma nafx u San Michele kien liħor, ma nafx. U kien Santa Katarina u koll? Ejwa, naħseb Santa Katarina kienet. Kellhom niċċabajda tal-injam. Niftakarhom wara l-bib. Niftakarhom ejwa daw. Santa Katarina, naħseb għandi xi informazzjoni meta saret hemm. Xi ħadd kien se jitkellem xi ħaġa. Ruben, ħalli tfakkarna waħda x'hemm miktub fuq dik l-irħama li kien hemm fuq il-bib tal-lemmin u issa poġġewha fejn il-bib ta' barra. U għandek xi mistoqsijiet fiċ-chat ukoll. Għall-ċett għaddim rajt. Ħalli neħi naqra x'hemm nara. Mela, fuq l-irħam għassa, naraw. Mela, l-għadam li għan fil-passaċ poġġewhom f'postom jew għadhom għall-istudju. Mela, dawk għadhom għall-istudju bħalissa għaddejja anke teżi, Sonja, hemm studenta qed tagħmel il-masters bħalissa bħala ostologa, arkeologa fil-fatt, u qed terġa' tagħmel katalgu tagħhom, tagħmel katalgu ħnejdu hekk u qed tistudjhom. Nittamaw li sażejt iż-żejtun jekk isir fl-2021 nkunu qegħdin postom u anke nkunu nistgħu naqsmu man-nies ir-riżultati tal-istudji li saru kemm is-sena l-oħra u anke li għaddejjin bħalissa fuqhom. Mela, meta kienet inħalqet għal Knisja u wara reġgħet infettet. Knisja ta' San Gregor. Hemm diversi bażijiet meta knisja ta' San Gregor inqalqet. L-ewwel nett kien hemm ħnejdu hekk dibattitu sħiħ meta bniet il-Knisja l-ġrida lura fis-seklu 18 fejn kien hemm ordni saħansitra mill-Kurja li knisja ta' San Gregor tinħadd. Jiġri l-ordni mill-Kurja kienet il-Knisja ta' San Gregor kellha titwaqqa' la darba bniet il-Knisja l-ġrida. Da biex jevitaw li jkun hemm piki jew
teqpa r-rabta ta' knisja parrokjali l-qadima mal-flok il-ġdida. Fil-fatt, s-sġiwi kienem l-istess ordni u knisja l-qadima ta' s-sġiwi li kienet istataj simili ħafna l-knisja ta' San Gergor kienu waqqawa u kull ma' fadalu ma' fdalijiet tagħha. Pero żwita minn dejjem kienu rashom jibsaw jagħmlu tagħhom ta' rashom. Mabdewx l-ordni tal-Korja u l-Knisja dajem għal-grazzja tal-la. Ringrazzja u l-missirietna li kellhom rashom jibsa u ma jobdux. Għaliex kieku kull ma fadal jew ġebel jew ma fadal xejn minnha. Ġifieri hemmhekk anke kienem kwistjoni fejn il-Kurja riedet tallaqa għaliex il-Knisja ma kienx qed tintuża. U għamlet żmien fejn kienet magħluqa. Però il-parroċċa taż-Żejtun dejjem żammet id-dritta fuqha, ma ninsewx il-Knisja l-qadima ta' San Gergor għaw il-parroċċa l-qadima mhijiex tal-parroċċa imma hija tal-katedral. Ġifieri l-ownership tagħha huwa tal-kapitlu tal-katedral. U jieħu ħsiebha il-kantur. Il-kantur huwa dak il-Monsenjur fil-kapitlu tal-katedral li jieħu ħsieb jintuana il-kant waqt il-funzjonijiet. U jkollu dik il-virga. Ġifieri fil-purċissjoni ta' San Gergor taraw iżhom il-virga fuq spaltu. Dak huwa l-kantur li huwa responsabbli għalija. Flimkien mal-art tal-prebenda ta' Santa Katarina madwar il-Knisja u l-erja kollha ta' triqat wara knisja parrokjali l-ġdida sa' San Gergor, dik kienet kollha art tal-Knisja, tal-Kurja, u li kien responsabbli għalija l-kantur tal-katedral. Ġifieri nsemmu toroq Saint Monica, San Pio X, Belland Street u toroq l-oħrajn li jaqsmu magħhom, dak kienu kollha proprjetà tal-Kurja, tal-kapitlu tal-katedral. U fil-fatt hemm triq minnhom semmija triq il-kantur. Għalhekk imsemmija hekk. Kien hemm żminijiet oħra fejn kienet magħluqa, ġifieri fil-gwerra, fiż-żmien il-Franċiżi. Però dejjem ippruvaw li jżommu il-rabta tal-parroċċa b'xi mod iżommu għaddejja biex ma tinħalax. Li ma sena bdiet il-purċissjoni ta' San Gergor xi hekk qed nimmaġina. Mela, li bdija qabel Gramastru Perellos fil-fatt. U kien jiġi jara l-purċissjoni l-Gramastru u ben għad-dar tiegħu jew dar ħa ngħidulek fit-triq Santa Katarina, faċċata ta' Piazza Croce, u għalhekk hemmhekk. L-istess bħalma nbnew id-djar matul it-triq ta' San Gergor. Ħafna minnhom kienu ta' nies sinjuri min-naħa tal-Kottonera u bnew id-dar tal-villeġġatura matul triq San Gergor biex igawdu l-purċissjoni ta' San Gergor. Dar għandhom il-ġonna kbar fuq wara fil-fatt. Rigward il-purċissjoni. Jena it-tifla ta' Gianni Farrugia li semmejtlek hija l-mara li rabbietni. U kienet tirrakkontali u tgħidli fil-faqgħet il-qabar huwa tagħha u kien tagħha miskina. Tirrakkontali li waqt il-purċissjoni kienu jitlu żwiemel ġewwa l-Knisja wien niżluha mal-kob tiegħhom. U l-oħra hija li kienu kien hemm in-nies kjutan nies ibiegħu l-ilma għal dawk li kienu jagħmlu din il-mixja. Insemmiha smajt irrakkantaw għalili. Ore. Ħan ix-xerja waħda. Ifhem ma San Gergor hemm ħafna x'wieħed xi jgħidek il-purċissjoni, ġifieri tradizzjoni huwa l-qudiem għandi xi ritratti anke għax jeżistu ħafna ritratti. Tal-purċissjoni ta' San Gergor li nixtieqna samagħhom iktar quddiem. Mela din hija l-lapida li kien hemm fuq il-bib tax-xelluk tal-lemin sorry dejn l-artal. Li sfortunatament inqalat minn posta u tqiegħdet wara l-bib tal-ġemp tal-Knisja. Din il-lapida hija skrizzjoni fidila ħanejdu hekk ta' ġara fl-aħħar bit tat-toroq tal-1614 fis-sitta tal-Lulju. U tirrakonta kif l-armata torka permezz ta' 60 galera
kien il-ħadd fil-għoda, fil-għodu, nizlu fil-bajja ta' San Tomas, u minn hemm telgħu lejn iż-żejtum u l-każalli tal-madwar, l-irħula ta' madwar. Fejn qatlu diversi annimali, ħarqu l-ċuħ tar-raba, u baqgħu sejrin sal-fewdu ta' Abu Lebel. Ġifieri sa fejn il-Knisja ta' San Clement u dawk l-inħawi. Sakemm hemmhekk iż-żwied hemm flimkien maż-żabbarin. Mbagħad inaqgħdiet il-kavallerija tal-ordni saret taqbida u dawn irtiraw lej San Tomas reġgħu lej ir-Rambla u ħarġu l-barra fuq il-baħar u mbagħad baqgħu sejrin lej la dira u niżlu l-melliħa u attakkaw is-santwarju għall-Madonna hemmhekk. Jiena tal-Knisja ta' San Gergor, il-parroċċa qadima kienet soffri tħabna ħsara u fil-fatt dam qed sa' 19 ta' Settembru, taraw l-iskrizzjoni stess ma setgħet tintuża. Anke l-mammudijiet kienu saru barra mill-parroċċa. Din l-iskrizzjoni qiegħda wkoll fil-ktieb tal-Maddum l-arkivju tal-Maddum tal-mammudijiet li hemm fl-arkivju tal-parroċċa, ġifieri qiegħda miktuba hemmhekk fl-arkivju ta' mammudijiet ta' dak il-perjodu. Estratta dal secondo libro dei battesimi di questa parrocchia. Ruben. Iwa samwa? Et nara data għaw f'di l-iskrizzjoni. Dik ta' 11 ta' settembru 1614. Ix-xien ġara hemmhekk? Dakka qed jgħidu li sa dik id-data il-Knisja ma setax tintuża s-sagramenti. Preżu nettunu di Kristjani sono stati veri ċekadenti. Ed è quelli che sono in giornata, in prescritta giornata. O ma già offessetta tal'olio chiedo. O ma già offessetta tal'olio. Il 16 settembre. La questione è che non c'è stentosa. Stato ma se c'è stentosa. O il mamo di etchino a tesiro a Zabbar, a Camillo, un po' all'accia. Miriam, tistaqsi xajr. Għan ifxallek l-mikrofon, għanna. Ixxall il-mikrofon. Right. Għarri. Tismani jek? Iva. Għan idlek, fuq dan l-episodju li għadek kem tkellimt, il-ħebit, l-ħar ħbit. Ija. Issa, il-Knisja għanda dak il-glasin, dak li qisu minn barra. Wara. Minn wara. Allura taħseb li dak il-binja kienet hekk qabel dan il-ħbit, jew inkella sar wara dan il-ħbit. Ara. Għax inti għaddi li kien hemm anki ħafna ħsarat. Il-Knisja ġarbet ħafna ħsarat u jiena li anke kien hemm truq fiha. Issa inti qed tirreferi għal dak il-buttressing lil-qux li hemm. Eżatt. Fuq in-naħa tal-kappellun wara l-arqa ta' San Gergor. Joseph Magrokonti ta' xi smux ma nafx. Ma nifhimx. Mela, skont riċerka li għamel il-professur Stanley Fiorini fl-arkivi tal-katedral, sab supplika, sab talba fejn in-nies taż-żejtun għamlu talba direttament lill-Vatikan biex ikunu jistgħu jibnu torri rib il-parroċċa parrokjali tagħhom, rib id-Knisja ta' San Gergor. U dit talba saret fil-1400s. Issa, il-parti li tkabbret ta' Knisja ta' San Gergor, ġifieri Knisja San Gergor saru fażijiet ta' tkabbir differenti, ġifieri oriġinarjament kienet Knisja żgħira, u mbagħad saret il-Kursija u fil-bidu tas-seklu l-aħħar tas-seklu 16, il-bidu tas-seklu 17 saru l-kappelluni, ġifieri fejhem l-art ta' San Gergor u l-or fejhem l-art tar-Rużarju, il-kopla u l-kor fuq wara jew illum fejhem is-sagristija. Dawk qed kabru eżatt qabel ma sar l-aħħar ħbit. Meta l-aħħar ħbit kienu għadhom ġodda pjamanti. Issa, il-torri ma nafux jekk kienx inbena jew le, però nafu li kienet saret it-talba. Il-kurzita hija jekk dak il-battressing u l-kappellum fejn hemm l-artal ta' San Gergor kienx fil-fatt it-torri li kien inbena qabel u l-kappellu ġi integrat fit-torri.
il-fat il-passaċ sigrit li jem huwa madwar dal-kappellun, ġobx una tad-doblu tiegħu. Ġifieri anke ma kienx hu it-torri, din il-parti kienet tintuża mid-dejma bħala maħras għax lok ta' Malta. U fil-fatt fuq il-bejt, il-kamra ta' qabel ma toħroġ fuq il-bejt, għad hemm il-fuklar li kien jintuża mis-soldati waqt l-assa. Il-fuklar għadu kondizzjonat, jisal faħam għad hemm fih. Grazzi, ħafna. Interessanti. Mela, ma nafx. Jiena tlajt fuq il-bejt tal-bidja u rajta dik il-veduta dak il-baħar kollu illi kienu joqgħdu għassal xi pirati. Qed tisimgħuni? Iva. Ruben mhux qed tisimgħuk. Le, Ruben le. It's all right. Iva. Iva. Okay, Ruben. All right. You got it. Tajj, mela, kol qed ngħidu l-istorja tal-bini tal-knisja l-fażijiet u interessanti dan it-torri. Il-knisja ta' San Gregor jimmerita ħafna riċerka, ġifieri fażijiet l-ewwel nett huwa wieħed mill-eqdem binjiet li għadhom jintużaw l-insibu f'Malta, ġifieri hemm partijiet minnha żgur li jmorru lura għall-14-il seklu. Nitkellmu 1300s, dik l-arkata li semmejtilkom iktar qabel ħnejja, Sikolo Normanna, tikmur lura għas-seklu 15 mhux qabel. It-tisqif tiegħu huwa stil gotiku dan dik l-arkati għall-ponta. Hemm fdalijiet ħa ngħidu hekk ta' ġol-ħitan stess li aktar huma parti mill-ewwel binja ta' knisja li kien hemm. Jidher li l-knisja tkabbret żgur żewġ fażijiet differenti mhux tlieta. Jekk naraw il-ġnub, nisib nerġa' ritrat. Raw ir-ritratt dawn huma d-dukkini, bil-Malti jgħidu la dukkina, ġol arkata hemm bank tal-ġebel. Li ġejja minn żmien l-Arab, perjodu medjovali, illi anke kienu jintużaw dat-tip ta' bank ġo ħnejja fl-imtieħen tal-mixi illi kienet il-mitkna li kien idawra xibal jew xi ħmar qabel ma daħlu l-imtieħen tar-rieħ. Li jmorru lura kif għall-perjodu medjovali. Din hija l-arkata li semmejtilkom iktar qabel. Issa jidher li l-ewwel knisja jew l-eqdem knisja li kien hemm setat l-orjentazzjoni tagħha kienet bil-kontra ta' din li hemm illum. Fil-fatt fil-visti pastorali jissemmew li quddiem il-knisja l-qadima kien hemm ċimiterju, jekk tax huwa ċimiterju ta' Santu Rocco, għaliex nafu li dak huwa l-eqdem ċimiterju li kien hemm. Jidher ukoll li l-familja Testaferra ta' Bonixi kellhom kappella oħra ġo ċimiterju. L-knisja ta' Santu Rocco jista' jkun kien hemm kappella oħra. Barra u anke fiċ-ċimiterju meta kien qed jitkabbar iċ-ċimiterju fi żmien Dunkan Farrugia u anke fi żmien Giuseppe Toma meta tkabbar il-ċimiterju ta' Santu Rocco kienu anke nstabu oqbra Punici oqbra Romani. Jiġifieri nafu l-inħawi ta' San Gergor u l-Villa Romana fejn l-iskola hemmhekk instabu numru ta' oqbra Punici u Rumani kif instabu wkoll l-inħawi ta' wara l-Knisja, jiġifieri triq San Piju 10, triq San Giuseppe, u dawn kollha nstabu fil-bidu tas-seklu 20 meta kienet qed jinbnew daw it-triqat. Huma kollha dokumenti dokumentati fl-annual reports kien ngħidu hekk li hemm il-Mużew tal-Arkeoloġija. Anke daħal forsi il-Mużew tal-Parroċċa hemm vetrina bifdalijiet arkeoloġiċi bil-fuqar dawk instabu fil-kantuniera
tal-iskola sekondarja fejn illum hemm is-substation faċċata tad-dar tal-professur Alfred Bella tar-rettur. U ingħataw ħanejdu hekk kienu l-mużew tal-parroċċa qegħdin nistqu fejn il-mużew tal-parroċċa biex jiġu sabiti hemmhekk. Huma fdalijiet ta' qabar Ruman. Ma ninsewx ukoll li fi triq l-qab Riffa kien instab qabar Kristjan li mullura għas-seklu 4 wara Kristu u fih instabet lampa taż-żejt bis-simbolu tal-but fuqha tal-ewwel insara. Ta' fil-fatt kien sabit fil-mużew dak iż-żmien kien mal-Domus Rumana, l-Villa Rumana, u Duncan Sajla kien kiteb il-poezija il-musbiħ tal-mużew. Fuqu dik il-poezija twila ta' Duncan Sajla. Dak kien instab iż-żejtum. Ruben, taħt l-art kien hemm xi knisja jew tempju? Taħt l-art ta' knisja ta' San Gregor. Eħe. Ma nafux, li hemm hu li taħt il-biċċa kbira tal-art hemm l-oqbra għaliex kienu jitnu fija. Qatt ma saru skavi, xi ħaġa li hija interessanti naraw x'jista' jkun hemm. Aktarx li fejn hemm l-oqbra jekk kien hemm xi ħaġa ġiet disturbata. Però qudiem il-knisja qudiem iz-żuntier jimmerita quddiem jew isir skaf jew illum hawn sistemi permezz ta' ġeoradar radar li wieħed jiskenja u jara jekk hemm xi fdalijiet taħt l-art. Mingħajr ma jaqla ċ-ċangatura ma jagħmel jiddisturba l-art. Xi mistoqsijiet oħra qabel ma nagħlqu? Ruben. Iva? Xtaqt nistaqsik, l-eqdem referenza ta' l-nafu bija ta' fejn hemm il-knisja. Kemm hija antika bejn ħadd ieħor, jew kemm tmur lura, u jekk hux minn dejjem kienet tissemma bħala ta' San Gregor, aw ta' Santa Katarina, sorry. Mela, l-aħħar mistoqsija hija anke l-erja, anke l-isem taż-żejtum. Ħafna drabi kien jirreferu għalih bħala Każal Santa Katarina. U dak kien jestendi il-raħta ta' Santa Katarina u l-parroċċa ta' Santa Katarina kienet taqbad mis-swar tal-Birgu ix-xlok kollu ta' Malta, ġifieri tinkludi Ħaż-Żabbar, Wittelajn, ix-Xajra, Marsa Xlok, Ħalaxa u l-Bajja ta' San Ġorġ u ż-żejtun tal-lum. Ġifieri dak l-inħawi kollha kienu parti mill-parroċċa ta' Santa Katarina. U l-knisja hija mibnija fl-ogħla punt li huwa 60 metru il fuq mill-baħar. Ta' xlok ta' Malta, ġifieri jekk tara topografija ta' dil-erja kollha li semmejt, hemmhekk hija l-ogħla parti. U inċidentalment huwa l-istess kontur fejn mibnija l-Villa Rumana. Ġifieri dal-plateau ta' 60 metru l fuq mill-baħar jaqbad il-Knisja ta' San Gregor u llum fejn l-iskola sekondarja. L-ittnejn huma the highest point. Mhijiex koinċidenza l-ittnejn li huma mibnijin f'dak il-post. Ġifieri, issa, bħala referenza, jidher li lura fis-seklu 14 hemm referenza diġà li kienet teżisti il-parroċċa il-Knisja ta' Santa Katarina. Ma ninsewx fil-vista ta' Monsignor De Mello, vista pastorali tal-1436, il-parroċċa ta' Santa Katarina kienet tissemma bħala waħda mill-10 parroċċi li kienu jeżistu dak iż-żmien. Ma jfissirx li saret parroċċa fil-1436. Dak saret qabel. Okej. U ħaġa oħra di kurzita, bħala parroċċa nimmaġina li kellha l-arkivi tagħha. Illum il-ġurnata jinstabu fil fejn qiegħda l-Knisja ta' Santa Katarina issa jew l-assedju kienu ntilfu għamon sostanzjali ta' arkivi, l-assedju 1565. Il-fatt hemm records li huma neqsin l-arkivi tal-parroċċa. Issa, l-arkivi tal-parroċċa per se dak ġew trasferiti hemm arkivju l-uffiċċju parrokjali tal-parroċċa. Però hemm arkivi oħrajn li huma fil-katedral, l-arkivi tal-katedral l-Mdina.
li wkoll hemm referenza għall-knejjes u għall-parroċċi ta' dak iż-żmien. Jiġifieri jeżistu wkoll referenza għall-knisja għall-parroċċi differenti fl-arkivi tal-katedral u anke l-arkivi tal-kurja, ġifieri hemm diversi arkivi xi wieħed irrid jirriċerka biex isib informazzjoni. Grazzi. Jiena Ruben, jiena kemm il-darba tlajt fuq il-bejt San Gergor u waħda meta saqsejt darba minnha il-dunġo għabela, qed lu kif ma tużax għat-turisti jitlu hekk. Qalli l-ewwelek tissaqaf jaqa' għax mhux f'saħħtu biżejjed. Però jista' jsir xi tip ta' video fuq il-bejt tal-Knisja biex jidher dak il-baħar kollu bħala prova li kien sentinella għal min jiġi jżur dan il-post. Saqaf mhux se jaqa'. Turisti jew xi nies li jkunu anke tfal ta' skola forsi jżuru din il-Knisja, jista' jkun hemm xi tip ta' video minn fuq bħal CCTV ma' li turi dak il-baħar dik l-erja kollha biex ikunu jafu kemm kien qed tisma' bħala sentinella din il-Knisja. Mela, is-saqaf mhux se jaqa' l-ħares. Għalkemm id-daffun għandu ħafna ħsara, ġifieri s-saqaf kollu tal-Knisja. Mela mhux f'saħħtu biex għal dawk in-nies li jitilgħu fuq iktar minn hekk huwa l-periklu għaliex m'hemmx il-qoħ, m'hemmx aħbra morta. Li id-dafun jasal sax-xifer u mem lebda l-uħ, ġifiri mux post li tal-law n-nis u jitilaw it-tfal fuq, pero il-sugġeriment tijak u għawihet ta' jifafna. Ma nafx jeżisti ġdizja, jeżistu diversi xeni 360 degrees, li tiħdu web-site Malta 360. Ġo t-nisi jem zgur, tal-parroċċa l-ġdida, em veduti minn fuq il-Knisja jeżistu u minn għalija anke ta' San Gergor, iċċekkja. Jekk insibhom nitfokhom fuq Facebook. Okej, mela. Hemm xi pitturi ġewwa San Kristija? Is-sagristija m'hemmx, però mbagħad hemm kamra fuq is-sagristija fejn hemm setta kwadri ta' diversi kanturi li servew bħala kanturi tal-katedral allura kienu responsabbli għall-parroċċa, għall-Knisja. Għal da? Ġo sagristija. Dan qed nipprova niftakka li rajt. X'inhu? Rajt insu l-kwatri jew it-tratti mal-ħajt. Għal dawk naħseb. Issa li hemm hawn dawn imbagħad għandna nsibhom x'għalli nurihomkom. Naqleb naqra waħda. Dejjem inti kif xogħol jiena. Naħseb għal l-armi qed jagħtu bin tal-kanturi. Forsi l-armi, forsi eħe. L-armi tal-kanturi. Jien għandi dawn. Sissa, l-odra jiet li zmin ma tħalfija. Mela, dawn huma setta kwadri li hemm f'kamra li qiegħda fuq is-sagristija, ġifieri titla' lihom il-Garigor. L-istess Garigor li nużaw biex nitlu fil-passaġġi segreta. Il-fatt dan huwa wieħed mill-kantura, kanturi Luca Bonnici li serva 1586-1690, ġifieri ta' serva waqt l-aħħar ħbit. Dan huwa ieħor. Ruben, li għanti provat il-xerja, maħna, mi uċide? Le. Għarri għajna, għanna rawna. Għarri. Ek fil-kassar, il-ħin, erfaqħolna għal-metta kurna nibdew. Għarra, dan. Ok. Dan u għallu kabonniċi. Ek, dan, dan, ija, dan li kontra għajt jien. Dan għidim fil-sagristija fuq. Da, jihor?
ma nafxu xil pittur ma kienx tajjeb jew loġuħ għax ibbeżżaw kek. Ta' kanturi, ma? Wow, l-iskrizzjonijiet hawnhekk. Eħe, prefett. Da 1526. Prosi, dakum ma. Interessanti, jara. Umbat fil-sagristija, ma sibx ritrat tagħhom. Hemm l-arem kollha bil-ewwel kantur sal-aħħar wieħed li għadu ħaj, impitrin fuq il-ħitan. L-arem tal-kunjom. Proset Rumen. Mela, l-nista' nsemmiwk awra sibtu ripet, sibtu ripet. Dawn huma l-arem parti minnhom sagristija. Għandek l-annu meta serva, ġifieri għandek 1392. Sorry. Mela, ħadd tafa xi kummenti fuq iċ-chat. Mela, l-kantur x'inhu eżatt? Ma qatt ċara żeba hux. Iva, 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 iva. Biżmu minn tajjeb. Il-kantur, kif spiegħajt iktar qabel, kien kariga fil-kapitlu tal-katedral, Monsignor, illi kien responsabli mill-kant, meċ il-kant, għalhekk jgħidulu kantur, u jżomm anke l-verga tal-kantur, għandu huwa grat fil-kapitlu tal-katedral tal-Monsignuri. Mela, xi mistoqsijiet oħrajn? Ruben, l-iktar data antika li hemm fejn l-armi tal-kanturi kienet 13 xi ħaġa? 13 anke 12. Imma dak huwa rekord ta' meta kien kantur. Ma ninsewx daw il-pitturi saru wara li nbniet l-estensjoni tal-Knisja, ġifieri mhumiex hemm, ma kinux hemm fid-data li kien kantur, imma sarux fit 1200 jew fit 1300 għalx il-bini ma kienx hemm qed jiddokumentaw minn kienu l-kanturi. Jiġri nifhem li jekk hemm l-arma tiegħu. Fil-perjodi li kien kantur u kien kantur tal-joħsib il-Knisja wkoll. Ma jitniżilx hemm. Nistgħu naslu għal dik l-assumption. Di mhux qisha simili bħal pereżempju l-parroċċa hemm min kienu l-arċipriti tal-parroċċa. Imma il-kantur xorta kien jeżisti mingħajr il-parroċċa. Ija ma qed ngħid jien huwa li fil-perjodu li kien ħajju, xi perjodu minnu minn ħajtu, kien qed isemmi bħala kantur ta' dik il-parroċċa tal-Knisja. Jista' jkun kien kantur u ma kienx responsabbli għal dil-Knisja. Għax huwa l-kantur mhux marbut direttament mal-Knisja, imma meta kien hemm il-Knisja taw ir-responsabilità tagħha. Ir-rol tal-kantur ġie qabel il-Knisja. Imma il-katedra tal-Imdina kien ikollu iktar minn kantur wieħed, jiġifieri? Wieħed. Wieħed. Jiġifieri m'għandix imma jekk huma servi kanturi ta' qabel, pereżempju, jew tora li ma servewx bħala kellhom responsabilità, ta' minn sens tagħmel il-coat of arms tagħhom hemm ukoll? Ifhem, eħe. Il-coat of arms tal-kanturi. Ma nafux meta saru lanqas il-coat of arms, jiġifieri id-data ta' meta saru m'għandniex. Issa xi ħadd saqsa x'inhi hija l-verga. Għandna ra nsibx l-istrat. Jiġifieri seta' u saru sena jirrekord jew il-kanturi ta' qabel ukoll. Ekku. Nafu meta it-pitru dawn il-coat of arms tal-kanturi? Le, ma nafux.
U fil-pittura jider il-sena tal-kantur, ġifiri li serba pa' kantur. Iva, il-sena tal-kantur. Il-virga tfisser xie autor? Il-virga hija il-ġorra l-kantur. Ġifiri hija sinjali huwa l-kantur, ħana jgħidu hekk. Hija sinjal ta' awtorità. Ekku. M'għandix it-tratt tal-mazza għandi. Il-mazza huwa ħaġa differenti għax għad taqsa. Mela, Għana t-ġur il-mazza, din hija l-mazza tal-ilbes l-aħmar. Dak kull kapitlu ikollu simboli tiegħu dal-każ huwa l-mazza dal-mazzir. Issek qed nara sew il-kantur bil-virga hija ta' wara. Da ta' għandu t-taraf f'idejk. Iżomma bidu xellogija. Iżomma bidu xellogija. Illi hija virga rqiqa lewn id-deb u jżomma fuq idejk fuq spaltu. U wara jih ikun hemm l-Arċisqof. Sa meta jkun hawn il-purċissjoni ta' San Girgor osservawa. Ejja. Dik il-Madonna ta' Rosario li għattenna qabel. Dika jiena niftakar kont tifel żgħir kien il-bsuni bħala bati bil-blu. U konna nimxu wara il-proċessjoni wara l-Madonna ta' Rosario. Dik l-istess waħda jew inkella. Dik tad-dottrina mhux tal-Rosario. Tad-dottrina kienet dik. Tad-dottrina. Da sej. Le, le. Tad-dottrina ma diċ issej. Ma diċ issej, le, ma diċ issej. ċaħad bat li xirri tratti jew videos, għannara naqra. Pero mux għetni nixi li niftaħom. Entni, kassar. Mux għetni nixi li niftaħom. Għetni download jek. Suppost Windows 10 normali għandek t-tuna. Għan nistani għu, għan nistani bitla. Għan għu għetni U għal video tal-kanturi. Tal-kanturi, jek. Għandek ċans. Ija t-fitċetu kol. Ija ja fitċetu, fitċetu għet provant għallu. Sakem għet istenna Ruben jidhe l-edisrat li għorri għal-knisja minn ġewwa kien periodu li ma tantx kienet nintuża. Għax li fal-ġinokjaturi, amara kien hemm vera ftit, jibi kważi vojta. U s-probabli kien qed tintuża biss id-darba fis-sena għall-funzjoni tal-San Girgor, tal-festa ta' San Girgor. Ekku, għamlet żmien kien qed tintuża hekk. Mela, għodu paċenzja bija. Illajtu l-video. Għalli, għal nibdi. Għuwa video tal-arim. Għawni, għuwa l-sħin tal-arim. Et semmi z-zeba ta' knisja. Of kull dan li konna nitħlu dejjem l-istess kulur ta' z-zeba kienet. Eħe, normalment z-zeba ċara,
U isfel, isfel cioklatura skura. Una, mela. Mela, xaħat Sonja saqsit, ċin il-raġun il-vara ta' San Gergor, l-istatwa li jem barra, ħarsu li l-Mdina. Ja propja un-rabta li jem mal-purċissjoni tal-katedrali ta' San Gergor. L-istatwa ta' barra tal-ġebel, edam dawra, mux ħares bid-dritt San Gergor, ma jħares li l-Mdina. Mux San Gergor ta' Slima, mela? Le. Ma huwa l-istess wieħed. Mela, għamera u nix li x-xerja. Le. Mux jitla, l-iskudawni f-xer. Fekas fadalina ġemadiħla. Ifem, huma videos tal minn ġewwa, ġbiri ta' knisja minn ġewwa. Eħe. Mela. Jekk m'hawnx mistoqsijiet oħrajn illum nagħlqu hawnx, taħsbu. Li rġajtu naqgħu magħna l-darba oħra. Grazie. Ruben, kommenta l-aħħar fuq il-ċimiterju Santo Rocco. Huwa minnu li l-ewwel darba li nbena meta nbena l-ċimiterju kien għal żmien il-pesta biex jindifnu dawk li mitu bil-pesta? Hekk jingħad, però mid-dokumentazzjoni tal-bisti pastorali li hemm jidher li kien hemm ċimiterju diġà hemm, jiġifieri ma ninsewx il-pesta. Kellna diversi drabi li għaddiet mill-imxija fuq iż-żejtun u fuq Malta. Kien hemm drabi li ż-żejtun intlaqat inqas u kien hemm drabi li ntlaqat iktar, jiġifieri l-pesta. Ma kieku ma jkunux minn uxejn fuq il-qobra? Fem, tinsix ħafna minnhom kienu qobra komuni. Huwa hemm li ngħidu li huma l-qobra tal-Knisja aħna. Kif naf jiena, għalhekk semmejtlek li sem ġanifa Rruġa kombinazzjoni. Kellu l-ewwel qabar Santo Rocco li qiegħed fin-nofs fiċ-ċentru. Issa kien hemm taħthom kien hemm xi qobra oħra ma nafx. Mhux hekk, mhux hekk, mhux hekk. Dana dejjem jirriċiklaw, jiġifieri tibni fuq l-issib. Fil-fatt l-ewwel ma beda għandek isu l-ewwel rota xi ħamsa minn oqbra u xi ħamsa fondi quddiem l-istatwa quddiem ix-xaqa u l-gate għaw l-entratura u l-da għax imbagħad in-numri ma jreġgħux ma jkomplux fil-fatt jekk huwa dan tal-estensjonijiet li saru l-ewwel fil-ġnub u mbagħad fuq wara tal-istatwa Santo Rocco iktar tard. Ma dan li qed insemmi eżatt fiċ-ċentru ta' Santo Rocco. L-ewwel żewġ obra. Eħe. Ta' Farrugia u ta' Ellul. Ta' Ellul jgħidulhom tal-iskawx. Tipprova nfittex għax xi ħadd saqsa l-estensjoni taċ-ċimiterji meta saru, però ma nsef insiba. Eħe, fil-fatt dawn l-indulġenzi ma li hemm quddiem fuq iz-Zuntier. Ta' fuq iz-Zuntier. L-indulġenzi saru fl-1899 tal-istatwi. Issa. Awla, tara ktieb ta' Don Ġewwi, ta' mela fuq il-pedestal tal-istatwa Santa Katarina, fuq iz-Zuntier dik. Dak l-istatwi għadhom jeżistu qishom qegħdin jinħarqu fil-purgatorju, fil-ġnub. Hemm iva, hemm qegħdin. Mekkedi. Fuq il-pilastri tal-xadba ta' kull tal-gate. Qabel ma jaqgħu. Ma tax qegħdin f'kundizzjoni tajba. Ma nisa li nara b'memorja mhux qed narhom. Mela hekk. Mela, fuq iċ-ċimiterji m'għandix informazzjoni ma sibtix bħalissa l-quddiem ħajkollna xi ritratti. Jidher iċ-ċimiterju bil-ħitan l-antiki, jiġifieri forsi nitkellmuna mela riċerka aktar fuqhom.
Ewxat, Sonja talbet laqat oħrajn fuq il-knisja, tibżax, nam l-oħrajn għoddim. Mħafna xinajdu fuqa. Waslu biex jaddu l-erbaj minuta li jmiss, allura nipruvaw nagħu issa għal-għaritin uħol. Il-nektar minn si għaddej. Kwerx iktar kummenti, ma nafx ikkaw xi kummenta l-aħħar. Ringrazzjakom u niltaqgħu allura ġimgħa u naraw ritratti ieħor. Thank you. Thank you. Thank you. Grazie. Ciao. Thank you.